eżis membri tal-ġudikatura, eżis membri tal-maġistratura, membri tal-professjoni legali u staff tal-ġustizzja f'Malta. Intom tridu tqisu lilkom infuskom espressjoni ta' risposta umana, serja, imparzjali, onesta, integra, għall-aċċ li l-bniedem għandu għas-sewwa u għall-ġustizzja. Milux xi ħadd wassalli kopja ta' diskors li għamel Rosario Livatino, kien maġistrat Taljan li nqatel mill-mafja fil-21 ta' Settembru 1990. Għaliex qatlitu il-mafja? Għaliex fir-rettitudni tiegħu, fl-integrità tal-ġudizzju tiegħu, fil-kompetenza tiegħu kien preżenza skomda. Għal min irid ikompli jħawwat. Għal min irid ikompli jħawwat mingħajr konsegwenzi. Dik aħna nsejħula l-impunità. Inxteret biżżejjed demm f'dan il-pajjiż. U nies sploduti ifmuni. Imma nawguralkom li għal minu korrott, għal minu kriminal, għal mirit jitħawat u ma jħallas ta' taħwit tiegħu, intom tkunu preżenza skomda. Xewka, twissija. Mbagħad ħin minnhom Livatino jagħti profil qasir tal-imħallef tal-maġistrat ideali. Huwa importanti jgħid li l-imħallef u l-maġistrat joffri ġbija tiegħu nnifsu mhux ta' persuna ħarxa, severa, li allura l-awtorità tagħha ġejja minn qalb kważi ibsa, imma ta' persuna li hija serja fid-dmirijiet tal-uffiċċju u tal-ħajja tagħha. Persuna ta' ekwilibrju, persuna ta' responsabilità, imma persuna li tifhem u tgħader, li taf tikkundanna għax hekk titlob il-liġi, imma taf ukoll tgħader, tifhem u tħenn. Nawguralkom li fil-missjoni mhux faċli tagħkom tkomplu tkunu preżenza skomda għal min ma jrid jifhem u sinjal ta' tama għal min irid jgħix sewwa.